Is-Segretarju Parlamentari għas-Servizzi Finanzjarji u l-Ekonomija Diġitali Clayton Bartolo ħabbar li l-Gvern temm b'mod immedjat kuntratt ta' konsulenzi li l-ex-direttur maniġerjali ta' Times Adrian Hillman kellu mal-Awtorità Maltija għal-Logħob. Fuq Twitter, is-Sur Bartolo qal li din id-deċiżjoni tieħdet bħala sinjal ta' tolleranza żero għal min jipprova jagħmel ħsara lir-reputazzjoni ta' din l-industrija kruċjali. U għażiet jgħid li s-Sur Hillman li huwa ex-direttur maniġerjali tal-kumpanija Allied Newspapers li tmexxi l-Gazzetta Times kienet jitħallas fondi li kienu intiżi għal kumpanija privata b'konsulenzi mal-Awtorità Maltija għal-Logħob. Fi żvilupp ieħor matul il-jum, il-Ministru għall-Edukazzjoni Owen Bonnici ikkonferma li s-Sur Hillman mhux se jkun aktar fuq il-Bord tal-Gvernaturi tal-Università Amerikana ta' Malta. Mistoqsi mill-ġurnalisti dwar dawn id-deċiżjonijiet, il-Prim Ministru Robert Abela qal li l-Gvern immexxi minnu se jibqa' jieħu d-deċiżjonijiet li hemm bżonn li jittieħdu. Kienet deċiżjoni li ġejt konsultat dwarha u kienet deċiżjoni li nħassejt flimkien mas-Segretarju Parlamentari li kellha tittieħed. Il-Prim Ministru sostna li l-Gvern se jkompli jieħu d-deċiżjonijiet li hemm bżonn li jittieħdu fl-interess tal-pajjiż u tal-governanza tajba. Sistema ta' governanza tajba fejn identifikaw li kien hemm jew hemm nuqqasijiet, allura se nkun l-ewwel wieħed li nimbotta l quddiem biex dawn jiġu indirizzati. Mistoqsi dwar inċidenti li seħħew fl-aħħar xhur fejn sidien ta' djar spiċċaw bta' fuqhom senduqhom, il-Prim Ministru saħa fuq il-bżonn li jkun hemm bilanċ ta' rispett bejn l-iżviluppaturi u l-ġirien tagħhom. Irridu noħolqu mekkaniżmu biex jekk jiġru inċidenti bħal dawn, idealment ma jiġrux. Jekk jiġru jkun hemm mekkaniżmu li jiskatta mill-ewwel li jipprovdi residenza alternattiva għal residenti li jkunu effettwati b'mod negattiv, kif ukoll kull rimedju oħra ieħor biex l-inkonvenjent jitnaqqas kemm jista' jkun possibbli. Il-Prim Ministru temm jgħid li kulħadd għandu l-obbligu li josserva l-liġijiet tal-pajjiż, kemm jekk l-entità tkun privata kif ukoll jekk tkun pubblika. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.